Sinjuri, nilqakom mill-ġdid tal-programm Qribna li qed jixxandar mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija, ftit minuti magħkom fejn wara programm bil-fatti u ftit minuti qabel l-aħbarijiet inkunu qegħdin naġġornawkom dwar dak kollu li qed iseħħ madwarna. Ġrajiet kurrenti però dejjem b'doża politika. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-budget. Bdejna sena ġdida u allura dawk il-miżuri li tnidew fil-budget li ġie preżentat fit-tmiem is-sena l-oħra issa jibdew jaħdlu fis-seħħ. Bosta miżuri li ser ikunu qegħdin isarfu f'ġid għall-familji Maltin u Għawċin. Ironikament, l-istess budget illi l-oppożizzjoni iddeċidiet li tivvota kontrih kif qegħdin issegwu hawnhekk stess fuq it-televiżjoni tagħkom. Saħansitra anke qabel ma daħal fil-Parlament biex jittieħed dan l-istess vot, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal illi ser ikun qiegħed jivvota kontra dawn l-istess miżuri kontra il-budget preżentat lil familji Maltin u Għawċin illi minnu se jiggwadanja kulħadd. Insegwu. X'ilma sens kif ħanivvotaw għal Favuri u kontra? Sa fi ftit minuti li ġejjin ħanħalli fidejn il-kollega Nolin. Ħajtikom spjegazzjoni u jelenka ċaru tont l-istess miżuri li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ivvotat kontrihom. Insegwu. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ma dejqet xejn tivvota kontra miżuri importanti għall-familja Maltin u Għawċin. Ma dejqet xejn tajt le għall-għajnuniet mill-Gvern. Bil-kap tal-Oppożizzjoni jiddikjara li ħajvvota kontra il-budget kif ippreżentat mill-Gvern Laburista għal din is-sena. Taf x'kienu ħut mill-miżuri iż-żieda fi-Children's Allowance b'250 euro għal kull wild. Il-ġenituri ta' studenti li jkomplu jistudjaw fuq livell postsekondarju se jkunu eliġibbli għal allowance ta' 500 euro fis-sena għal 3 snin sakemm it-tfal jibqgħu jgħixu mal-ġenituri tagħhom u jkunu studenti full-time. L-għotja ta' żwieġ se tiżdied għal 1000 euro bejn il-koppja, paternal leave u sick leave waqt l-IVF għas self-employed u żieda ta' 120 euro fil-ġimgħa fl-allowance għal fostering. Ma dan kull min ikollu tarbija jew jaddotta jirċievi 500 euro l-ewwel wild u 1000 euro t-tieni wild. Imma minn din is-sena min ikollu t-tielet wild issa se jirċievi s-somma ta' 1500 euro. Benefiċċju ta' bejn 100 u 1500 euro fis-sena għal familji bidħul baxx. Tinsiex, dan minn barra benefiċċji oħra li nataw matul is-snin fi żmien Gvern Laburista bħal childcare b'xejn, eżamijiet b'xejn u trasport b'xejn għal kulħadd fost l-oħrajn. Imma araw x'qalilna il-kap tal-Oppożizzjoni. X'ilma sens kif ħanivvotaw għal Favuri u kontra? Bernard Grech u deputati nazzjonalisti kollha ivvutaw kontra. Ivvutaw ukoll kontra il-miżuri tal-budget li ġejjin fosthom il-Disability Allowance li minn din is-sena se titla' għal 1820 euro. Ivvutaw kontra iż-żieda ta' 250 euro fil-kreditu ta' taxxa lil ġenituri ta' tfal b'diżabilità. Ivvutaw kontra l-allowance għal familji bit-tfal b'diżabilità li minn din is-sena se jitla' għal 35 euro fil-ġimgħa. Ivvutaw kontra wkoll għaż-żieda ta' 193 euro fil-Carers Grant. Ivvutaw kontra l-miżuri. Ivvutaw kontra tiegħek. U bekk ħallum intemmu hawn dawk ftit minuti fejn permezz tagħhom għaddejnilkom l-informazzjoni minn naħa tagħkom issa tarblu u taslu għal ġudizzju tagħkom. Inħeġġukom biex issegwu l-aħbarijiet tawwan li ser ikun qiegħed jibda minn hawn ftit minuti oħra, qribna jkun magħkom għada fl-istess ħin fis-7:15 ta' filgħaxija. Għalissa nsemmilkom u grazzja tal-li kontu magħna.